Żvolta fil-każ tar-raġel ta' 29 sena li tlieta filgħodu nstab mejjed fl-inħawi ta' Manuel Island fil-Gżira. One News jinsab informat li l-Pulizija qed titratta dan il-każ bħala wieħed suspettuż. Sorsi qrib il-korp tal-Pulizija ikkonfermaw ma' One News li kien għall-ħabta ta' 8 ta' tlieta filgħodu li l-Pulizija daħlilha rapport li kien ġej xi storbju minn fuq jott sorġut fil-Marina tal-Gżira. Minnu fih marru fuq il-post membri tar Rapid Intervention Unit. Ingħad li kif dawn iż-żewġ pulizija niżlu mill-karozza u bdew jersqu lejn id-dajsa, is-sit saħħa li huwa Malti allegatament niżel mid-dajsa b'injama u kien hawn fin għal xi raġuni tas-salt tal fuq il-pulizija. L-istess sorsi qalu li sakemm il-pulizija rnexxielhom joħdulu l-injama, is-surġenza fa' migdum filwaqt li l-kunt istabli għala daqqa ta' njama. Kellim mal-korp tal-Pulizija konferma li ż-żewġ pulizija ġarbu xi ġrieħi f'dan l-inċident. Il-Malti kien arrestat fuq il-post u qed jinżamm il-Pulizija sabiex ikun jista' jassisti fl-investigazzjoni hekk kif huwa kien l-aħħar persuna li jagħmel kuntatt mal-vittma. Sorsi qrib l-investigazzjoni qalu li allegatament il-Malti u l-vittma li huwa mis-Serbja kienu jgħixu abbord id-dajsa. L-inkjesta qed titmexxa mill-Maġistrat Ian Farrugia.